L-Oppożizzjoni vvotat kontra 4 abbozzi ta' liġijiet li emendaw il-Kostituzzjoni dwar il-ħatra tal-President kif jiġu maħtura u neħħija l-ġudikanti u dwar il-Kummissjoni kontra il-Korruzzjoni. F'istqarrija maħruġa mill-kelliema riformi kostituzzjonali Chris Said ġie spjegat li l-Oppożizzjoni ivvutat kontra għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hi li l-Gvern kellu jippubblika u jikkonsulta dwar 6 abbozzi oħra li sal-lum għadhom ma ġewx ippubblikati u mgħoddija lill-Oppożizzjoni minkejja li l-Gvern diġà għadda l-ewwel qari tagħhom fil-Parlament. L-Oppożizzjoni kienet ċara mill-bidu nett li dawn l-emendi fil-Kostituzzjoni u liġijiet oħra li qed isiru konsegwenza tar-rapport tal-Kummissjoni Venezja għandhom isiru f'pakkett wieħed u mhux kif jaqbel il-Gvern li jgħaddi l-ewwel fejn dawk li għandu bżonn il-vot tal-Oppożizzjoni u wara jirromblu minn fuq kulħadd b'liġijiet oħra li m'għandhomx il-bżonn il-vot tal-Oppożizzjoni għax jeħtieġu biss maġġoranza sempliċi fil-Parlament. It-tieni raġuni għal dan il-vot kontra hi li għalkemm l-abbozzi li ttieħed fil-vot fuqhom huma titjib fuq is-sitwazzjoni preżenti, xorta waħda fadal punti importanti l-Oppożizzjoni tinsisti li għandhom jiġu inklużi. Fost oħrajn, il-Partit Nazzjonalista qed jesiġi li għall-ebda raġuni il-Prim Imħallef u l-President ma jkunu jistgħu jiġu maħtura b'maġġoranza sempliċi tal-Parlament. L-Oppożizzjoni għandha wkoll riservi dwar il-proposta li l-Parlament ma jibqax parti mill-proċess għat-tneħħija tal-ġudikanti. L-istqarrija tkompli l-Oppożizzjoni għamlitha ċara waqt id-diskussjoni li kien hemm fl-aħħar jiem fil-Parlament li hija disposta li tkompli tipprova tipperswadi lill-Gvern biex isiru dawn il-bidliet. L-Oppożizzjoni hija lesta li jekk dawn il-bidliet jiġu aċċettati u l-Gvern jippubblika l-abbozzi li fadal jikkonsulta dwarhom mal-Partit Nazzjonalista, allura fl-istadju tat-tielet qari l-Oppożizzjoni tkun f'pożizzjoni li tivvota favur dawn l-emendi kostituzzjonali.